L-aħbar li l-kuntratt tal-Kummissarju għal ħarsin tal-annimali ma kien se jiġi mġeddet kienet sorpriża kbira meta legalment reġa' seta' jiġġedded. Hekk kitbet fuq il-medja soċjali Alison Bezzina wara li fl-aħħar jiem tneħħiet mill-rwol ta' Kummissarju għal ħarsin tal-annimali b'diversi attivisti jindikaw li din il-mossa saret sempliċiment biex qaċtuha. Fuq Facebook Alison Bezzina ppreċiżat dak li ġara, ir-rabja u l-frustrazzjoni tiegħi ma nibtux minn sens ta' dritt. Kif jidher ċar, il-kuntratt tiegħi kien wieħed differenti minn tas-soltu għal pożizzjoni bħal din, kien wieħed li kellu jiġġedded kull sena imma mingħajr l-ebda limitu fuq l-att ta' estensjonijiet. Għaldaqstant wara li l-ħidma tiegħi dejjem kienet rikonoxxuta, approvata u mfaħra, naturalment l-aħbar li dan il-kuntratt ma kien se jiġi mġedded kienet sorpriża kbira meta legalment reġa' seta' jiġġedded. Fil-kitba tagħha qalet li lesta tibqa' tagħti għajnuna anke lill-Kummissarju l-ġdid tal-Annimali Fl-Arabela. Minkejja dan kollu qed nagħżel li nibqa' nittama, issa wasal iż-żmien li naċċettaw ir-realtà l-ġdida u nibqgħu naħdmu flimkien biex niżguraw li l-bidla tkompli sseħħ għall-annimali kollha li tant jiddependu fuqna. Il-Partit Nazzjonalista minnaħa tiegħu innota din it-tkeċċija ta' Alison Bezzina minn Kummissarju għal ħarsin tal-annimali u appella lill-Gvern biex jispjega verament għalfejn ma ġeddiċ il-kuntratt tagħha.